Il-kumpanija Delaru se tinvesti 21 miljun euro fl-impjant tagħha f'pajjiżna biex tiżviluppa ċentru ta' eċċellenza. Għal dan il-għan se titrasferixxi lejn pajjiżna l-faċilitajiet li għandha fl-Ingilterra. Dan ifisser li f'pajjiżna Delaru se tkun qed tagħmel nofs l-investiment li għamlet fil-fabbriki l-oħra madwar id-dinja. Il-ħsieb ta' Delaru huwa li f'Malta tinvesti f'ċentru ta' eċċellenza biex tipproduċi prodotti tas-sigurtà fosthom passaporti f'Malta. Però dan ifisser li d-Delaru mhux se tibqa' tistampa l-flus u kawża ta' dan se jintilfu xi impjiegi. Għalkemm il-kumpanija se tinvesti fit-taħriġ tal-ħiliet tal-ħaddiema u ser takkwista tagħmir ġdid. Il-kap eżekuttiv ta' Delaru jgħid li d-deċiżjoni ta' dan l-investiment f'Malta ittieħdet wara analiżi dettaljata li wriet li Malta tista' taqdi l-ħtiġijiet tal-klijenti internazzjonali tagħha. Fi stqarrija ntqal li l-investiment ta' 21 miljun euro mid-Delaru huwa r-riżultat tad-diskussjonijiet bejn il-Gvern Malti u l-Malta Enterprise. Ikkummenta wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista rrekordjata li se tixxandar fil-programm ħussiġġu li laqa l-investiment mill-kumpanija. Iżda fuq kollox fisser kif il-Gvern se jaħdem spalla ma' spalla mal-ħaddiema mill-quta. Dawk il-persuni li fuq numru ta' snin min pensjoni dik mhux problema, min nifhem li ħajkun hemm voluntary retirement schemes, jiġifieri skemi biex wieħed jirtira. Imma nies li jistgħu jitilfu l-postijiet tax-xogħol tagħhom, aħna hemmhekk qegħdin naħdmu flimkien mal-ITC, flimkien ħajkun hemm involuti l-unions, flimkien ma' dak kollha li qegħdin fis-settur biex naraw li dawn in-nies kif għamilna f'postijiet tax-xogħol oħra isibu kemm jista' jkun malajr post tax-xogħol ieħor fejn inkunu jistgħu jaħdmu. Din l-aħbar ġiet fl-istess ġurnata li ħarġet l-aħbar li pajjiżna bħalissa għandu l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Jiġifieri 5.1% qatt kemm ilhom jinżammu r-records tal-istatistika f'pajjiżna ma kellna ammont daqshekk żgħir ta' nies illi ma jaħdmux. Għaliex għandna ekonomija b'saħħitha. U għaliex għandna ekonomija b'saħħitha u għandna ammont daqshekk żgħir storikament ta' nies ma jaħdmux, meta tiġri xi ħaġa bħal din li aħna ssofinjajna id-daqqa, ġibna l-investiment ieħor, imma ħajkun hemm xi nies jridu jiċċaqalqu mill-post tax-xogħol tagħhom, għandna ekonomija li infiduċjuż ħadkun tista' tassorbi dawk il-postijiet tax-xogħol u dawn in-nies ngħinuhom biex jsibu dal-postijiet tax-xogħol ġodda.